Skont l-aħħar Labour Force Survey ippubblikat f'Jannar, f'pajjiżna huma 4600 iż-żgħażagħ li qed ifittxu impjieg, żieda ta' 800 f'sena waħda biss. Madankollu fid-dibattitu bejn il-mexxejja tal-partiti politiċi, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ddikjara li l-problema ta' qgħad fost iż-żgħażagħ hija ineżistenti. Aħna wieħed mill-pajjiżi, mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-youth unemployment għalina qas biss jeżisti għax għandna kważi full employment. Il-ħamis filgħodu meta kienet jindirizza konferenza tal-ahbarijiet fid-Dar ċentrali, il-Ministru Jason Azzopardi ddikjara li huwa jaqbel mal-Prim Ministru dwar il-qgħad fost iż-żgħażagħ. Skont huwa, iż-żgħażagħ kollha f'pajjiżna jaħdmu. Mela fid-dibattitu bejn il-mexxejja politiċi Lawrence Gonzi ddikjara li l-qgħad fost iż-żgħażagħ f'Malta lanqas biss jeżisti. Taf kemm huma iż-żgħażagħ li qed ifittxu xogħol bħalissa skont l-aħħar Labour Force Survey u jekk inti allura ma taqbilx ma' dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru. Mela, konferma u naqbel ma dak li qal il-Prim Ministru, iż-żgħażagħ Maltin, dak li huma f'termini relattiv meta tqabbel xi jiġri barra minn Malta, l-employment f'Malta taż-żgħażagħ huwa full. Iffaċċjat biċ-ċifri tal-aħħar Labour Force Survey, Jason Azzopardi qal li ma jistax jikkummenta għaliex ma kellux dan l-istħarriġ qudiemu. Huma iż-żgħażagħ taf kemm huma żgħażagħ li skont il-Labour Force Survey għax saqsejtilek mad-domanda lek qed insaqsik. Skont il-Labour Force Survey taf kemm huma żgħażagħ li qed ifittxu xogħol bħalissa? Ħaniġi għattini domanda x'hawnhekk m'għandix il-Labour Force Survey. U minkejja li skont l-aħħar tarif ippubblikat dil-ġimgħa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika il-qgħad ilu jiżdied għal 11-il xahar konsekuttiv, Jason Azzopardi ma jagħtix importanza lil din iż-żieda għaliex għalih din hija marġinali. Domanda li għamlet li s-sinjura kienet l-istatistika tal-Unjoni Ewropea tgħid illi kien hemm żieda fl-unemployment f'Malta fl-aħħar xhur. Le, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Ejja, ekku, però marġinali. U minkejja li l-pagi tal-familji Maltin u Għawċin huma fost l-inqas qawwija fl-Unjoni Ewropea, il-Ministru Jason Azzopardi ddikjara li l-ħaddiema Maltin għandhom l-aktar flus fil-bwiet fost il-ħaddiema kollha tal-Unjoni Ewropea. F'termini safja, il-ħaddiem Malti għandu aktar flus fil-but mill-kumplament tal-ħaddiema Ewropej.